Tliet irġiel li tresqu l-qorti b'urġenza tard il-ġimgħa filgħaxija inżammu taħt arrest preventiv fuq akkużi relatati mal-kriminalità organizzata kif ukoll fuq possess ta' droga li ma kienx għall-użu personali tagħhom fost akkużi oħra. L-akkużati huma El Mushrati li huwa magħruf ukoll bħala Lilu King ta' 31 sena mit-Tunezija, Hamza Goraj ta' 27 sena mill-Marokk, kif ukoll Muhammed Ali Al-Musrati ta' 37 sena mill-Libja, kollha residenti San Ġiljan. El Mushrati ġie akkużat ukoll b'ħasil ta' flus u evażjoni ta' taxxa, iżda ma kienx akkużat bit-traffikar ta' droga. Ġew preżentati wkoll akkużi oħra relatati ma' ksur tal-kundizzjonijiet tal-pleġġ u sewqan mingħajr liċenzja. Waqt li kienet jixhed dwar l-arresti ta' żewġ individwi, l-ispettur tal-iskwadra ta' kontra droga Mark Anthony Merċieqa qal il-maġistrat li saret sorveljanza fuq diversi sospettati lokali u barranin brabta ma' gruppi ta' kriminalità organizzata li jittrattaw id-droga. L-qorti ngħatu ukoll li El Mushrati kien ukoll sorveljat mill-pulizija li nnutat l-istil ta' ħajja lussuża tiegħu l-infiq fuq ħwejjeġ tad-ditta u għolin ħafna u diversi vetturi lussużi. Huwa kien ġie arrestat bis-saħħa ta' mandat maħruġ minn maġistrat u kien tressaq il-qorti fi żmien 48 siegħa. Kienu ssekwestrati flus kontanti, ġojelli u ammonti kbar ta' ħwejjeġ ta' disinjaturi famużi u oġġetti oħra ta' valur. L-ispetturi tal-Pulizija Mark Anthony Merċieqa, Alfredo Mangion u Tom Joe Farrugia qed imexxu l-prosekuzzjoni. Il-prosekuturi Antwana Ġus Bonnici u Dejan Darmanin irrappreżentaw lill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali fil-prosekuzzjoni ta' Mohammed Ali Ahmed El Mushrati. L-avukati Franco De Bono, Marion Camilleri u Francesca Zarb huma avukati difensuri tal-akkużati.